Il-konsorzju Marsa Race Track Limited se joħloq diversi elementi ġodda fuq l-art li fija hemm il-korsa ta' żwiemel fil-Marsa. Waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta filgħodu, ġi spjegat kif fost oħrajn se jkun hemm żona miftuħa u park edukattiv, ċentru għall-ħarsin tat-tfal, pitch tal-polo ġdid, dressaġ u post għall-taħriġ. Se jkun hemm ukoll trakka ġdida, grandstand li jiflaħ 3,400 persuna, parkeċ għal 1,200 vettura u kif ukoll żona kummerċjali mifruxa fuq disa solari. Il-ftehim mal-konsorzju se jkun ta' ċens temporanju għal 65 sena u se jara obbligu ta' investiment ta' 28 miljon euro f'erba' snin. Il-ċermen tal-Malta Racing Club Edwin Borch sostna li investiment bħal dan ma setax ikun sostnut minn entità sportiva u għalhekk il-privatizzazzjoni se tagħti nifs ġdid lil dan l-isport. Kemm għalina bħala Malta Racing Club u kemm għas-sidin ta' żwiemel kollha li daw jagħmlu investiment kbir ħafna drabi bla ma jieħdu xejn lura f'dan l-isport. Issa għall-ewwel darba tru dan l-investiment sa jkollhom faċilità ta' standards internazzjonali fejn ikunu jistgħu jippratikaw l-isport tagħhom bi premjijiet aħjar, ġo ambjent aħjar u ambjent li għandu jiġbed hawnhekk mhux biss dawk in-nies li huma dilettanti ta' żwiemel imma familji kollha u nies oħra minn barra dan l-isport. Il-proġett tal-privatizzazzjoni kien approvat b'mod unanimu mill-Parlament. Pio Valletta, membru fih dan il-konsorzju, jispjega kif dan juri kemm il-proġett kien ilu mixtieq. Hawnhekk sostna kif it-titjib se jkun immirat ukoll biex jiġbed klabs prestiġjużi barranin. Tibihom b'mod illi jilħu livell internazzjonali biex nattiraw nies jiġu juru l-kapaċitajiet tagħhom tagħhom f'Malta. Flimkien mal-Maltin, għax dik tagħti opportunità lill-Maltin mbagħad illi ovvjament ikkabru l-kapaċitajiet, jimpruvjaw l-kapaċità tagħhom. Ġala darba jkun iffirmat il-kuntratt, il-korsa trid tkun lesta f'6 xhur, filwaqt li l-grandstand trid tkun lesta f'iżmien 18-il xahar. Is-segretarju parlamentari għall-isport Clifton Grima qal is-sena l-oħra 60,000 persuna segwew dan l-isport f'Malta, filwaqt li spjega kif l-investiment f'dan il-proġett kien irdupjat. Ħabbar ukoll li permezz ta' dal-proġett se tinħoloq il-Malta Racing Authority li se servi bħala regolatur. Waqt li ħajba jkollok dak illi huwa magħruf bħal operatur, fl-istess waqt ħajkollok dak illi huwa regolatur illi jkun bl-input tal-gvern ikun jista' jopera b'tal-mod u manjiera illi jassigura l-standards. Standards kemm għal dawk li huma faċilitajiet, standards kemm għal dawk illi huma kompetizzjonijiet u standards għal dawk kollha involuti, inkluż iż ovvjament iż-żwiemel li huma parti ċentrali ta' dell-isport. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.